Perspettiva Maltija ta' zona euro. L-iżviluppi fi zona euro bejn l-2015 u tmim tal-Presidenza Maltija tal-Unjoni Ewropea f'Ġunju 2017. Malta u l-Euro tlieta, ktieb ġdid ta' Alfred Sant, indispensabbli biex tifhem il-fatturi li kkundizzjonaw il-munita nazzjonali tagħna. Fortress Builders, Triq San Mark il-Belt Valletta, il-ġimgħa 13 ta' Ottubru fis-7 ta' filgħaxija. Dħul b'xejn, kulħadd mistiede.